Il-qabda rekord ta' droga kokaina nhar il-ħamis li għadda hija ikbar mill-qabdiet kollha ta' droga kokaina maduda flimkien li saru mal-fruntiera mill-2007 sa' issa, jiġifieri temp ta' 10 snin. Artiklu li der fil-Gazzetta Kulħadd jispjega kif bejn l-2007 u l-2016 inqabdu 210 kg ta' droga kokaina, jiġifieri 90 kg inqas mill-qabda li saret nhar il-ħamis. Bekku ċar li apparat speċjali li l-Gvern ġab minn fondi Ewropej fawissu li għadda u t-taħriġ li nataw l-uffiċjali ta' dwana fuq u barra minn xtutna wassal għal riżultati tanġibli. Il-kulħadd żvelat ukoll kif il-qabda ġibdet l-attenzjoni tal-medja internazzjonali u li l-uffiċjali tad-Dipartiment ta' Dwana intalbu informazzjoni dettaljata mill-Europol peress li l-qabda hija waħda meqjusa kbira anke fuq livell Ewropew. Daħlet ukoll fil-każ il-Maġistratura Spanjola għaliex il-container kien fi triqtu lejn Valencia fi Spanja wara li telaq mill-Ekwador. Persuni li għandhom esperjenza f'investigazzjonijiet bħal dawn spjegaw li f'każijak mhuwiex esklus li trasferiment ta' droga seta' sar bejn sema u ilma u l-container jasal fid-destinazzjoni kif maħsub mingħajr id-droga. Il-valur ta' droga huwa ta' 20 ta' miljuni ta' euro, għalkemm il-valur eżatt se jkun determinat wara iktar testijiet fuq il-purità mill-Pulizija tal-Forensika.